Il-PBS qed ikompli jippersisti bl-isbilanċ assolut fir-rapportaġġ tiegħu ta' kuljum. Analiżi dettaljata tal-kontenut li xandar fl-aħbarijiet tal-PBS turi li 57% tal-bulettin kien kollu servizzi li matulhom jidhru il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tal-Gvern Laburista fil-waqt li tħallew kważi kompletament barra il-femiet opposti tal-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista ġie rapportat għal 8% biss tal-ħin allokat għall-aħbarijiet ewlenin ta' 8 ta' filgħaxija. Analisti tax-xandir inutaw kif il-policy editorjali tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM hija ħafna drabi marbuta mal-messaġġi li jkun irid iwassal il-Gvern jew inkella damage control tal-kwistjonijiet li jkunu għaddejjin fil-pajjiż. L-istess analisti qalu li eżempju ta' dan kien is-servizz tal-aħbarijiet lejlet il-ftuħ tal-iskejjel tal-Gvern fejn il-PBS għamel żjara f'waħda mill-iskejjel u mkien fis-servizz tal-aħbarijiet ma semmiet il-kwistjoni reali li għaddejja dwar in-nuqqas ta' għalliema u l-messaġġi tal-MUT fuq il-każ. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM biex tiġġustifika l-politika editorjali tagħha qalet li qiegħed irrapporta skont il-valur tal-aħbar. Esperti fix-xandir pubbliku qalu lil Net News il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM dejjem tħoss valur li tintervista lil ministri jew segretarji parlamentari iżda qatt ma semma kumment tal-esponent tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li l-aġir tal-PBS juri li l-istazzjon nazzjonali hu maħtuf kompletament mill-Partit Laburista fil-Gvern.